Il-lejla tajba, sinjuri, u nilqawkom għal Demolta Barbecue League. Iktar mu qed jgħaddu episodji, iktar qed noqorbu biex naraw liema ħajkun it-tim il ħajkun qed jirbaħ il-medalja. Ma rbaħt xejn, rbaħ xi ħaġa. Jiena rbaħt programm tat-television. Kull darba li labt kontrik fuq ħadd talik tejjeb. Maħabba dik ħadet tejjem irbaqthom jiet. Maħabba dik ta' diski dem nitlef jien, għax missa sir tajjeb qed nitrenja li ġifieri. Qed titrenja biex tirbaħ li tipprova? X'in nisma' dik. Ejja nipprovaw, ejja. Ment iktar viċin il-button. Ej, waqgħet hemm ma qasħaq fidejk. Well, it's one for them. Blue suede shoes. Ma tinċans. Ejja, ma kun nafa. Ejja. Who wants to live forever? Bil-kem instema. Ejja, ma mhux tkun tafa. Bella stronza. Għara, iqaf, alright? Daqsek, ma nxinaf iktar miegħek affarijiet. Nibqa' fuq il-lik. Mela, sinjuri, minna ftit ieħor it-timijiet se jihtlu għaw, minnaw ħajmorru direttament għal ġol mini market kbir tagħna. U minnaw nixtieq nirringrazzjaw ukoll l-Angelo Aquilina Refrigerators tal-Fridges. U minn hemmhekk se jġibu l-ingredjenti biex jippreparaw il-platt tal-ġurnata. U bad, ovvjament, ħajkonna ix-xef li ħajkun qed iduq u xi ħadd minn dawn it-tlieta illum se jmur id-dar. Tnejn jibqgħu għaddejjin. Ekku, dan huwa l-pakketta rigali li għandna lihom. Il-premju finali jinkludi kċina ta' barra inkluż il-barbecue u aċċessorji provduti minn Bull Europe u kompluta bl-irħam grazzi għal Chini Marbles valur ta' 15,000 euro. Mejda mamula kompletament bil-irħam valur ta' 3,500 euro grazzi għal Chini Marbles. Sistema ta' reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint valur ta' 400 euro. Hamper ta' ħud grazzi għal Azzupardi Fisheries. Hamper tal-laħam grazzi għal Churchill Butcher. Hamper tal-ħajn grazzi għal George Borch Limited. Voucher għal prodotti Secotex grazzi għal Flamingo. Hamper ta' xejjes grazzi għal Muffimex. Hamper bi prodotti Fiorucci grazzi għal Attard & Co. Hamper ta' xorb grazzi għal M. De Mayo Wines and Spirits Limited. Għażla ta' prodotti Mighty Nuts grazzi għal M. Brand. Fl-Iskun Limited Edition Gran Cavalier Sirag Jeroboam grazzi għal Emanuel Delicata. Il-valur totali tal-premjijiet u tal-fuq minn 20,000 euro. Kif qal Daniel qabel, illum jilabu 3 timijiet jgħaddu 2 biex bekk ikonna l-4 finalisti. U nibdew bil-Master Grillers Luke u Daniel! L-iktar ħaġa li qed nimmissja huwa dak il-ħin li tqatta ma' tfajla wara x-xogħolek li intafaw relax fuq is-sufan. Ukoll l-om il-missier bil-kemm qed narhom, il-kunjati wkoll ġifieri kollox. Il-ħabib tiegħi qed narahim malla. Qed nqattaw naqgħod tarif flimkien. Ifhem jiena bħalissa huwa żmien fejn nirrilassa ftit, għadu kemm għaddew l-eżamijiet u huwa żmien fejn nirrilassa ftit qabel is-sezzjoni tas-sajf tista' tgħid. Jiena pjuttost persuna biżi, ġifieri mdorri dal-ġen. Imma ifhem, hija diffiċli u li tipprova ssib il-ħin anke nintaqgħu jien u Luke u jisna nipprovaw naraw naqax ħajġri għal rawn li jmiss u x'ħanagħmlu ma nagħmlux. Imma qed nimmaneġġjaw. U laħwadhom fil-logħba wkoll, Sinjuri Alessandro u Mauro i fratelli Birrone. Naħseb l-aktar li qed immissja bħalissa s-sodda għax qed ikolli ftit ħin tarqat bejn il-kompetizzjoni, it-tfal, ix-xogħol, mhux qed ikolli ċans nistrieħ. Jgħid nimmissja l-iktar ovvjament qed nisraq il-ħin mill-familja, ħabba x-xogħol irid nagħmel fil-għaxija, ġifieri jinvolvi ħafna aktar ħin. U għat-tielet darba fil-kċejjen tagħna għandna wkoll. Tajjeb ta' minn ngħidu. Sinjuri għalikom il-Melħ u Pepe, Mark Andrew u Derek! Jiminati naħseb l-iktar persona li t-missjani palissija t-tfajler palissija fiansej. Għanna l-kelba u għol minn kollu missjana tibki wara l-bib. Ġviri majt ismi. Ejt il-verita. Xejt il-verita? Ejt il-verita, kellek xitejt ma tfajla xatat aktar ħin jgħaj mill-li maħħa. Dik vera. L-iktar ħaġa qed nimissja bħalissa huwa air condition. Għax fis-sena qed tagħmel is-sajf u mbagħad tkun qed tisajjer fuq barbecue bħal dak, sħana tremenda. Sa, inti ġieli jekk ħsibt li kieku mhux tagħmel it-television u x-shows xogħol kont tagħmel?
Jien propjament, da secondary, għax jiena l-iktar li xtaqt nidħol steward fuq aeroplan. Miskin ħabbattulu. Xiex. Daħluk? Anka l-kors kollu għamil. Strejna. Port l-ewwel titjira u nisa ġrat dil-bicċa xogħol isni reġa' bdieli. Ma nafx ġara. Dak, tlajna insomma il-pilot wara xi sija flajru beda jisma' jisu Zarzira ġebu magna. Tinżel tita. Mela x'għamel, niżel u kuħadd inkwetat, jew kuħadd inkwetat minna xar sija flajru plan. Dik tajba, għalmenu tajt li. Issera ras. Sigurta. Airline serja. Mbagħad f'daqqa waħda tela il-pilot u rġajna soqna u minnem deċidejt li ma nxen sa' iktar. Ma kik tela l-pilot solve il-problema, skiku mux ħajtajr l-aeroplan. Zarzira baqatem, sabu pilot li ma jagħtix kas bil-problema u sab kollox. Il-landjajna u kif il-landjajna deċidejt dak mux ġobba li jgħajn, taqsek. Mux gur. U jint? Jena ma nox naħseb, għandi da xol, li zgur ma rridx nkun fiż-żarbun ta' xef tal-lum. Kompetituri nilqaw il-xef tal-lum! ħajkun qed jiġġudikakom Aaron De Gabriele! Xef biex nibdew f'disħana ħanoffrilek drink, tajjeb? ħaġa friska, ħabiga. ħaġa friska. Mela, Aaron ix-xef. Illum għandi 49 sena, senni fil-kċina minn mindu kelli 15 sena u nofs. Ta' 15 sena kont induru naqat fil-kċina tommi. Nem narra kif nagħmel xi żewġ eclairs, xi Black Forest Gateau pereżempju, dak iż-żmien kont iffissat iktar fuq il-ħelu, kont moħħni fil-ħwienet tal-pasti. Bad minn hemmhekk ġietni l-ħajra biex nidħol l-ITS u bdejt il-karriera tiegħi billi għamilt il-kors l-ITS. Minn hemmhekk bajdem miex imbagħad rixt minn hemmhekk mort fil-kandi ewlenin, biżmien ftaħt anka dolċerija rasi, bdejt naħdem il-ħelu, u mbagħad minn hemmhekk irġejt mort ġollu kandi u qlibt iktar fuq il-kċina. F'nofs da kollu talt għamilt kors l-Università, għamilt il-Master Chef diploma l-Università ta' Malta wkoll, u llum għaddej gazdawn ġol kċina. Ara, jiena minix daqshekk fit billi ngħid isma' l-affarijiet jew kif jien, kif irrid jien jew xejn, però hemm ċertu regoli li ma mmorrux il-bot minnhom, li l-oġġett ikun maħdum frisk, ikun maħdum kemm jista' jkun tal-ġurnata, l-ingredjenti nġibuhom tajbin, u naraw kif dejjem inwaslu l-prodott bl-aħjar mod imma bl-iktar mod frisk għand in-nies. Jien għalija jekk ikollok platt li toqgħod tippreżentah ħafna pulit imma mbagħad m'għandux palat, ma fihx gost. Jiena l-importanti li il-klient tiegħi daq l-ikel jgħid wow. Jiena nħobb insejjer l-aktar l-aħmijiet huma forsi l-forte tiegħi, għalkemm joġobni ħafna l-ħelu. Il-ħelu nħu gost namlu, għax kifet fil-bidu huwa fej bdejt il-karriera tiegħi. Allura nħoss li l-ħelu għandu jkoll l-identità tiegħi anke fil-restorant. Ma jekk tgħidli x'ħan sejjer għalija x'ħan ikol jien. Taqli żaqja l-laġin, inħobb ħafna l-frott tal-baħar, imma mbagħad xi biċċa steak tajba għalija. Sempliċi, mixwija, naqab saromel, naqab żejt ta' żebuġa l-ummija u ma rridx iktar. Inkun fil-ġenna. Xef, kif inti l-lejla? Bomba, għasna f'nabat nejlek. Bomba t-tuqad attenta x'bdisħana li għaw matul dan is-sajf aħjar tifriska b'cocktail minn tiegħi. Tini ċans, xef, ħanuri kif namlu ħanġibulek, għotem. Wieħed għalik, chef, wieħed għalik san u ħanġib wieħed għalik. Thank you. Għax kien hemm fejn misniti, mhux dejjem għamilli ma ċin. Li tal-esperjenza, chef. Li isni ma narajx taqbel qatt dik li ma insomma ħallija. Chef, għan nistaqsuk daqsxejn mistoqsijiet. Ħalla chef. Li ma kien l-iktar moment li ħassejtek hekk kif jgħidu l-Ingliżi proud bi kien nifsek fix-xogħol tiegħek? Ħanejdlek waħda mill-climax li nħossni vera kburi bija. Meta tlajna nsajru għal 15 ġurnata ġoċċina fi Beijing, morna nagħmlu ikel Malti hemmhekk. Mortu bdiet kif mort? Kif kienet ir-reaction? Big wara nabda l-istorja tal-dan, ma nafx. Kux intom dejtu kollox. Ma nafx għandi x-xita Ejja? Mhux waħam mortu. Ċina normi, ġifieri. Jiena kelli proud moment f'ħajti. Jiena kien hemm tifel bartu mit-triq.
rabbejtu. Proset. Għallimtu, ġibtu ċivili u l-lum jekk nħossni. Kemm inti tifel tajjeb. Vera, bravo, għanajt, tat impressjonani, xaqsaq ma kienet ta' deb, ġbartu minn xarru da. Kieku għandek ix-xar, ekk konnajt, imma m'għandekx laqas. Inti serjeta. Xef, għazazek mistoqsija. Mistoqsija bis-sens, xef. Hemm xi ikel illi tevita l-sajjar. U sinti. Ara, il-ċef ta' esperjenza kbira. Nagħmel kollox, però jekk tgħid li tagħmilx, insajr Chinese, ikel Chinese. Mhux il-dik. Terġa'? Mort iċ-Ċajna da. Għalhekk mort naħdulhom tagħna. Isma' ta' komodu da. Jew dew xejtilhom. Isma' ġef, jiena għandok miegħi. Għandi waħdu ħrażan, xiridu jagħmlu dawk biex jimpressjonaw lilek. Dik importanti. Mhux ħafna duħan żgur. Le, ma jistgħux iħarqu. Le. Teknika u jimlew li ftit zaqqi. Serraħ rasek xef għax kemm jenna d-dejjin is-seba' ġemadi u leverage tellajt 9 kilo kull puntata xef. Għanibdew. Għanibdew fuq il-mejda fej minna ftit għaddu l-ikel l-istess mejda illi ir-rebbieħ ħajħu miegħu id-dar grazzi għal Chini Marbles. Xef. Mela. ċet fajtenna? Xtaqt inkun għad diffiċli da. M'għandix dubju, ġejjed żgur hekk kienet ġejja. Tifhimni ingredient li ħafna drabi ma npoġġuhx żviret fuq il-barbecue. X'taħseb li hu? Jien naf. Dana. Ejja. Patata. Patata. Ħafna drabi mmorru għal xi potato salad jew hekk ħanaraw kemm ħajkunu kreattivi u jużawha f'sens ta' barbecue del-patata. Mela, importanti ħafna l-ingredient prinċipali irid ikun il-patata, il-star biex nagħmlu hekk sewwa. Kif jgħid Daniel, taf min aqwa patata? Ma nifhimx. Dik li tkun fil-ġins. Vera? Profeta da. Illum jiena nafasa. Illum għamilint? Għamilint. Insalmukom nqawkom lura l-Malta Barbecue League. U wasal il-ħin biex nibdew, pero qabel nixtieqkom jekk għadkom ma fastux like fuq il-Facebook page tagħna, idħlu hemmhekk qafsu like u segwu dak kollu li tfgħu għax hemm affarijiet interessanti ħafna anka li ma jgħiddux waqt il-programm. U anka min ma forsi ma jinteressax daqshekk il-barbecue, jista' xorta jidħol fuq il-website tagħna għax hemmhekk xorta hemm riċetti, hemm informazzjoni, ħajkun hemm la xi darba nkunu nistgħu nkunu daqsxejn iktar numri kbar hekk ħanibdew norganizzaw ċertu events ukoll biex tkunu tistgħu tiġu flimkien magħna u sajru, insomma hemm ħafna u ħafna informazzjoni. Ma sinjuri wasal il-ħin għaliex minn hawn ftit ieħor daw l-uċuħ komuni ta' Warajja se jsiru famużi għaliex se jinterpretaw dak li ħalla x-xef waraħ il-patata. Il-patata. Mela, lesti? 3. Ups. ċempri ġar. Rispondi ma jmux lassa. Ma jmux lassa, ma minnex. Lassa, ġiġi. U jien kieku rispondi. Tunċens. Hello? Lassa. Lassa. Tara? Le, tajjeb hi parti. Le, uddim garax, x'tnajlek jien. Uddim garax. Le, hawnhekk. Le, uddim garax. Mur isma' ma ħanistennewk. Ġej, tafsu ġej. Le, żgur mhux uddim garax. 3, 2, 1.
U jekk se nitkellmu dwar il-patata, ejja nikxfu l-patata ma' kulħadd, speċjalment mal-Olandiżi għax jiġġennu għall-patata tagħna. Il-patata Maltija hija fost l-iktar infittxija fid-dinja. Issa importanti li l-patata tkun tafa xi se tuża minn qabel. Jekk għall-maxx mod, jekk għall-forn mod ieħor, jekk għaċ-chips hemm patata oħra. Wara li tinġabar titpoġġa f'magni apposta li jpakkjawha pulita biex nesportawha bis-salib prominenti ta' Malta. U bekk kulħadd ikun jista' jgħid x'patata għandna aħna l-Maltin. Mela, għajdu naċħat għamlu bil-gwanċale, il-patata inkwitatkom, kem tistema kera, il-patata inkwitatkom. Fil-verità kulħadd tuħobba patata. Komplu eja, komplu. Mela, għajdu naċħat għamlu. Mela, rajt il-verità, rajt il-patata, rajt naqa patata mux ħazina, morna l-idea ta' xi fully loaded potato. U għalli xażiltu l-gwanċale, minn tant. Toma tiegħu l-xaħam rridu nixtiequ namna rendered fat. Munżidu ħanka ma' toma ta' kol. Intkom tipu ħatamlu patata la Camden Market, dak it-tip? Kif tajjeb, kif tajjeb. At the same time, jien minn ħatiet namel l-ewwel idea li ġiet nifrasi at least hija Spanish tortilla. Li hija ovvjament fl mill-aħħar kemm jista' jkun nagħmlu il-patata bħala main dish. Il-patata tkun il-protagonist, u xek. Darren, inti. Palissa jgħat fokist ħafna. Eċitat, ux vera l-lum. Yes, ħafna. Daċxejn eċitat, daċxejn inkwetat naħseb iktar mill eċitat. Mela ħares li s-sikkina għax ma nishtiqux iktar accidents għax il-program li għadda convertible ġabu zubaj. Komplejna, good luck boys, good luck. ħajkun challenge kbir l-lum nitilfu għet minnkom it-tlieta sirtu għal-qalbna kolla jessa. Maħna maħna. Il-Master Grillers, xamma f'moħna. Mela, malli rajna patata. Inkwetatek il-patata, saqsejtu mill-law. Inkwetatni naqal patata, fil-sens, mux xaħġa normali. Mux xaħġa normali. Normalment titfaxħemmek ġas biex ikollok carbohydrate u dejt, Iva, kwaħat ħajgu għat bil-laħam. Umbat naqarna patata. Umbat naqarna patata. Imma l-fat li rridu namlu protagonista tittaħseb u tittaħseb. Imma naħseb huwa challenge sabiħ, uġvera. Huwa challenge sabiħ. X'ħat għamlu Mela għanna li qed nippruvaw noħorġu minna dija li l-patata ma nħallux bħala xi ħaġa sħiħa, ma nagħtux patata, ġifieri kemm jista' jkun ħanippruvaw nintegrawha bħala parti jew integrali minn xi ħajkun, jew ma tkunx tidher totalment, imma tkun xort tal-bażi tal-platt. Hekk mistoqsija. Meta taraw l-ingredient misterjuż, kif tiddeċiedu? Jew mbagħad titru fil-pantry u tibdew tieħdu l-affarijiet. Il-pantry issa peress li pressoppoco bej episodju għal ieħor kienet konsistenti. Aħna wara rajna patata, nistgħu napplikaw mela nafli hemm busbis, nafli hemm basal, nafli hemm dak. Ġifieri naħatejna biex isek tagħmel pjan ta' ġi sekondi. Imbagħad minn hemm li inti tgħid mela jien nagħmel patata bil-bacon. Titinsija dik u tgħid ħanagħmel xi ħaġa oħra, għax dik tkun l-iktar idea sempliċi. Imbagħad minn hemm taqbad tiftaħ.
Sabiħ dil-linja naħseb. Daniel, ġabbejt tixwi? Ejwa. X'għammem? Mela dak hija taħlita li dillestu biex aħna nagħmlu potato cubes. Iddeċidejna li nieħdu naqa' twist ħanoffru naqa' jisu nibbles bil-patata. Dak huwa l-mill ħajkun tal-patata, ġifieri ħanna naqbdu l-patata u nimlew bih xi ħaġa differenti. Kif qed tħossu kienu? All right, sissa kollox taħt kontroll. Tajjeb. Fidejk Sander. Alessandro, mela, malli titfaċċa l-patata tfisser awtomatikament għandek xi 20 minuta titalla di, mhux hekk? Ekku. Allora ma tinkwetahomx di? Ifhem, hija parti mill-proċess, ġifieri jekk inti mbagħad tkun taf x'ħatamel f'40 minuta ta' wara, m'għandux tkun problema. U x'inhu l-pjan tagħkom f'dawn l-40 minuta li ġejjin? Mela, l-pjan tagħna huwa issa li din nagħmilha maxx inħallata ma' tqiq u l-bajt biex nagħmilha isa ġina u mbagħad eventwalment nagħmel homemade gnocchi. Hija palissa qed jagħmel is-sos, qed jagħmel il-basal, il-krim, qed jagħmel is-sos mill-bidu bil-bacon u ħajt tkun ovvjament bil-ġobon ukoll. Ġifieri l-idea tagħna huwa li nippreżentaw homemade gnocchi bil-ġobon u l-bacon. Sewa, oriġinali, ġifieri l-ewwel għat li fil-bidu tal-programm li llum lessi li nieħdu kull riskju li jiġi u naħseb illi vera qed tieħduh. Għaliex imma qed tiddeċidu tirriskjaw hekk? Xi ħaġa ifhem biex tirbaħ naħseb il-livell huwa għoli hawnhekk ġifieri tieħu riskju. Ibsin, Ħanippruvaw ukoll l-ewwel darba nagħmlu baking ġol barbecue, ħanużaw tattika partikolari li nużaw is-side burners biex noħolqu convection effect. Ġifieri npoġġu t-taġen fin-nofs biex ma jinħaraqx mill-qiegħ nippruvaw biex il-sħana tiċċirkola ħalli ssir minn fuq. Inti inġinier Inġinier sejjer. Għalikom taħbu jien, all right? Nerġaw niġu bix-xef mal-patata u f'moħ. Xef, qed nitkellmu fuq il-patata llum. M'hemmx tagħmel. U hemm diffikultà. Meta tal il-patata? Titfaħħa fil-misħun jew kellha tibdija mill-kiesa mbagħad tagħli mal-ħin. Mela, tajba di. Mela, jekk inti l-ewwel nies tara x'patata tkun qed tuża. Jekk tuża new potatoes, jekk nsibuhom il-patata żgħira, tista' tkun anke kbira, imma jkollha l-qoxra tkun għadha verra qiegħed tkun għadha patata ġdida. Dik li ħafna drabi qaxruha, dik qed tmur fil-misħun. Mill-ewwel, dirett. Il-patata normali, patata li nsibu kuljum. Titqatta jew tara kif ħatamela u tibdija mill-kiesa. Hemmhekk tibda mill-kiesa. Seguli għandi oħra għalik. Peress qegħdin ġo barbecue. Ġo forn isek tidra l-ħin u hekk u tidra kollox u easy sajjara, mhux easy għax mhux mu easy fil-ħajja u fil-kċina speċjalment, imma easy ġib il-biċċa ta' barra isa naqra kranċi u ġewwa jkun sarlek. Fuq il-barbecue kif ħadd irregolari? Mela, jiena kieku mmorra l-żewġ affarijiet. Jew nagħli l-patata qabel. Kif ħafna mill-timijiet qed jagħmlu. Karoti inti żejt ta' żebbuġa pereżempju u l-ħwar li rrid u nħalliha fil-qiegħ tal-barbecue. Ħalliha ovvjament hemmhekk la jmissjura l-patata trid tiha sħana qawwija ħalli tieħu l-kulur. Jew inkella jekk il-patata tittamilha nejja, għatta roti tagħmilx mazzez fuq xulxin għax ma ssirlek. Ifrixha kemm tista', żejt ta' żebbuġa, bżar u melħ, naqra ħwar li trid u tagħmilx fix kaffa t'isfel, tfaħħal fuq, ovvjament ħatħodlok iktar ħin. U bisħana li tiċċirkola ħassir. Issa nimmaġina li patata ma xħana rawa xija naħseb il-classic ukoll. Il-patata kollha tajba l-patata max. Ifhimni, le, però għaw Malta diffiċli li nsibu l-varjetà li hija tajba biex nagħmlu l-patata max. Il-patata li tikber Malta tradizzjonalment tagħmel patata max tajba biha. Jgħidu fost l-aqwa patata fid-dinja, ġifieri. Aħsilha ħasla tajba, ħallija bil-qoxra u għallija bil-qoxra. Bil-qoxra b'kollu. Dik l-iktar ħaġa importanti biex tagħmel patata max tajba. Waqt li għadha taħraq. Tismana l-mara tiegħi il-biċċa ġol. Għaxxara għamil salvetta l-inqasu. Għaxxara u għaffiġa dak il-ħin waqt li taħraq. Mek ma tizbaljax. Għatta jgħom namilla cross minn qabel għalli jkun easy biex naqla l-ġirda. Dik għaxi ġeket potato. Ħallina mill-patata mal Iktar entil. X'jagħmel il-patata aħna normalment nassoċjaw ma xi ħaġa li mhix daqshekk healthy, speċjalment taqli hawnhekk. Imma x'tista' tagħmel bil-patata li jkun healthy? Ġifieri tidħol f'kollu il-patata. F'soppu ejjen kollu. Ħanejdlek jiena naħseb li waħda mill-metodi favoriti tiegħi li nieklu l-patata jissa speċi moqlija b'dik id-daqsxejn qoxra tajba u minn ġewwa fluffy dik kif qed tgħid inti. Inħobb nuża il-sweet potato. Qed jużaw ukoll. Ħasla tajba qattaħħa f'wedges 20
ifrixa ġodix, żejt ta' żebbuġa fuq, tofti spices u tfgħu fil-forn jaħraq. 20 minuta kollox u l-patata tkun saret minn barra u l-kulur u vera tiġi tajba. Xi ħaġa oħra fuq il-patata? Għala ħammur naraw l-patati tax xefs dilettanti tagħna xef għandek biċċa xogħol jibsa. Illa bok għandna patatix naraw. M'għandekx ara xejn ma ngħidġej. Xef, is-soltu dat-tim melħu pepe jkunu dejjem on fleek, on top, tajjeb. Jisum għandhom naqra ixju x'għandna, Mark. Mela l-problema hi li din bażikament kellha bżonn issir minnaħa issir naqa' mhux ħażin minn fin-nofs u mbagħad indawwara. Il-problema biex iddawwara naħseb kien qiegħda naqatik mhux Nispani x'għamlet edna. qiegħda naqahom. Issa jiena qed naħseb li l-President għandek xuna mhux ħażin hemm. Mem kif rajtek iċċalla qabli marfa għalija għadha maħlula. Kieku nipprova nagħlaq ftit fil-bar. Il-problema li għandna bżonn insajru l-patata hemmhekk u jekk ma jirxilix da għandna li. L-inqas għandek platt alternattiva tgħid. Xorta, kieku inċ tagħmel? Kieku nara Għalilna. Imma x'tagħmel? Kieku nara x'nagħmel biex nagħmelhom it-tnejn. Excellent, papa. Ejja, Thank you. taqtalniex ħalbna, rajna affarijiet kbar minn għandkom, ġifieri l-lum mhux binqas. Aħseb. Bil-mod qed tiġi. Luke, Ħajd li Daniel. fiex intom? Meħammi, il-patata max. Mela, issa bażikament li qed nagħmlu, għandna Daniel qed jagħlaq it-tisjir primarju, jilli qed nagħmel il-lest il-bases. Qed jixwi xi patata hemm ukoll. Qed jixwi xi patata, għax apparti milli semmejna l-ewwel. Se nagħmlu sweet potato fries with a gorgonzola dip, blue cheese dip, sweet naqa' pikkante il-blue cheese. Dik issa hekk kamikaze f'intajtuha. Ħarġet naqa' hekk kif tgħid. Spontanja. Rajna l-blue cheese u ġobna. U ħanamlu wkoll potato surfboards, semmejnihom. U ħanamluhom carbonara style, semmejnihom ħanamlu bil-guanciale. Pecorino. Tajjeb. X'taħseb? And we'll make everything together. U naqbżaru. Naqbżar importanti u dejjem. Kif qed tara li xejrin sissa? Irrid naqalna nofs għal-clips. Avventuruzi, Avventuruzi. Avventuruzi. U jibqgħu jivvintaw, xef, jibqgħu Proset, forsi nsibu xi ħaġa oħra wara. Għandik għal-kif. Mela, għantu għom ċans del-bicċa xaġa delikata. Dawk huma gnocchi u xek qed ngħidu. Mamulin from scratch. Tipo ta' mac and cheese. Tipo ta' mac and cheese. Xef, tra fidejk hawnhekk inti tistaqsi u tindaga. Mela, fiex aħna imma. Isir issa, m'għandna xejn nagħmlu. Iġvintom prattikament ħad tippreżentaw dal-dix tal-aġin, il-mac and cheese tal-injok. Mac and cheese, eżatt. Fadlina naqa' mbagħad affarijiet fil-wiċċ. Għad-dekorazzjonijiet tiegħu. Sewa, u ma taħsbux li hu riskju li qed titlu bi platt wieħed. Huwa riskju. Meta taraw il-gruppi l-oħrajn. Anka l-fatt li qed iservu ħansejħulu plattaġin minn ġo barbecue huwa challenge. Huwa challenge It-sabiħ tiegħu dan li ħajkollu l-wiċċ qarmex nisperaw. Issa naraw. Suppost fil-ħin qegħdin tajjeb irnexxielna nagħmlu l-injokki f'ħin li kalkulajna, ġifieri suppost fil-24 minuta li fadlilna jirnexxielna noħorġu r-riżultat li nixtieq. Tajjeb, landu uħentuhom ir-riżultat. U ġieli provajtu ħabel? Le, l-ewwel darba. Tajjeb, imma gnocchi ġieli għamiltuhom? Laqqas. Lilhom kollox first timer. Interessanti ukoll xef ta' minn ngħidlek li għambiċċa inġinerija kbira fiha sewwa. Għaliex huwa qabad it-taġen u qed jirraġuna li l-barbecue ħajħaddimlu qisu convection oven. Tajjeb qed ngħid. Ekku. Għax u minn kif jisni rajtien qed juża n-nofs biex isaħħan. Imma l-ġnub biex jagħti l-kulur. Eżatt. Naħseb li dak kull iskop li tibqa. Ġivin konvint minna dil-bicċa xogħol. Ma nafx. Ma nafux. Nafu ktar tard. Jaħdem. Good luck, chef. Chef, issa l-biċċa li ħanqodu ngħidu fuqhom. Ta' wara l-ħasira ngħidu. Tazzektik. Mela ejja nibdew xef mill-salt, melħ u pepe li huma ta' qudiemnet li kellhom linkwiet bil-focaccia jew xejdu l-focaccia dik. Le, Spanish omelet. Mela, tifhimni, għall-inqas iżhom qed joħorġu bi tliet idejat. Issa, diġà qed jgħid waħda minnhom taf tfalli. Fil-fatt qabditlu naqra għax kellet ċans nittawlilha. Le, anzi, anka provajt intih dik is-suġġeriment żgħir biex isalva dak il-platt. Rajnik nisrani inti, ġifieri intom. Jiena jgħidu ftit wara li rajtu int. Qalliba, ħareġa sħiħa u rrealizza li tana roli. Appuntu dak li ġralu bil-fors ħatafa mill-qija għax inti. Taf x'għamilha xef tefala żewġ bajdiet oħra. Naħseb toħoxna. Naħseb biex jimla l-vojt. Irrid jaqgħad. Hija dik ħad tifloppja tagħmillu.
Eżatt. Il-Grill Masters. Saħseb. Grill Masters. Li jiġu ta' warajhom. Tal-mustaċċi xef. Tal-mustaċċi. Illi qattaw il-patata slice fil-bidu. Tgħidu li ħajamlunna xi dib bil-gorgonzola issa. Surfboards ma nafx x'inhu ma minn kif fimtien ħajuża il-patata bħala bejż biex ipoġġi ċevi fuq tkun tista' tikolha. Minn kif fimtien. Sabiħ naħseb xef ħaġa differenti. Naħseb li qed ikun kreattiv ħafna bil-mod kif qed juża l-ingredjenti għaliex semmew minn għaliex kreattiv jew diskjus. Ambizzjuż. Għax qed iżid. Ambizzjuż. Minn darba l-oħra li morna żied. Ambizzjuż. Qed jara li għandu l-ħin probabbli. Naħseb forsi il-biċċa xogħol li mhux qed jagħmlu daqshekk il-fratelli Pirroni li jagħmlu l-gnocchi. Ħaġa ħin qed tajjeb ħafna x'kienu kważi jiena dawk ngħidilhom proset jekk jirnexxielhom dak l-aġin ħalli nsejħulu l-aġin bil-ġobon iġibuh dak il-golden brown dik il-qoxra speċjali ta' fuq l-aġin hemmhekk ġol barbecue. Naħseb dik hija l-uniku teknika li għandhom għal ġol barbecue fil-verità dawn iż-żewġ. X'kont tagħmel biex għandhom il-ħin? La kienu daqshekk nerġa' nuża l-kelma ambizzjużi li jmorru jikkreaw platt bħal modar bl-gnocchi u għandhom xelta kbira ta' ingredienti, kont nipprova noħloq platt. Imma mhux nagħmel l-aġin biss, pereżempju. Naqbdu ftit tiġiġ, nixwuhom u nużawhom sodda biex impoġġu dal-aġin fuq. Pereżempju, ndaħħalhom fil-forn. Kellhom whole chicken hekk riedu u jagħmluha qisu stuffing chicken kieku. Mill-hemm mbagħad inti daqsxejn. Xina nukleari mbagħad. Jiena chicken ġenninni, xef, naħseb waħda mill-iktar favoriti. Fusaw saralhom il-ħin. Baqalkom 15 il-minuta. 15 il-minuta. Dan huwa t-telet darba li qegħdin nikkompetu. Inserta wieħed mit-timijiet dejjem kien qiegħed fil-challenges li konna qegħdin magħhom li huma l-Master Grillers, allura wkoll inbena ċertu bonding bejniethom. L-aħħar darba meta rani qed nippanikja bil-budu llum, ġiju tani parir, illum kellu bżonn xi affarijiet u għenni ħafna. Morna platt wieħed l-ewwel ħaġa huwa tip ta' platt li waslaħna tfajni fil-barbecue biex naħolqu dak l-effett ta' convection oven ma tantx stajna niftħuh, ġifieri ma stajniex insajru ħafna affarijiet fil-barbecue. Ġifieri kif tfajnieh dak huwa l-platt tagħna. Ġifieri dak huwa waħda mir-raġunijiet għal xiex għamilna oġġett wieħed biss. Konna ftit stressjati għax naħseb li t-tema ma kienx faċli. Mhix daqshekk faċli biex taqbad oġġett bil-patata u tagħmel xi ħaġa bih. Dak il-ħin. U fimni peress li l-patata hija l-ewwel ħaġa li tiġi f'rasek hija side dish. Jien ħafna mill-esperjenza tiegħi li nsajra side dish u meta tiġi biex tagħmilha main dish tiġi naqgħad diffiċli biex actually tħaddimha. Speċjalment fuq barbecue fej tiddeċidi ċerta affarijiet, convection oven, hemm ħafna affarijiet, ħafna variables, ħafna affarijiet li jsiru li mhux daqshekk faċli. Fadlilkom 3 minuti. 3 minuti, ibdaw poġġu fil-platt, sinjuri, ibdaw poġġu fil-platt.
Mela, jina, bazzikament nirraġunaj jek għanitħala ġaħġa, għanitħala li full. Il-fat li għati ċallenġawna u l-lum di tal-patata taħtna boost. Again, fl-episodju li għadda, kena naqa problema, għax kena konna demoralizzata għanajdu għek, imma issa għedinaw uħan komplu nissiltu biex kem jistajku. Aħna bħala tim naħseb jiena kompetittivi ħafna u ġifiri jiena għalija jew ħatirbaħ jew inkella mur id-dar u ġifiri ġejna hawnhekk biex nirfu fl-aħħar mill-aħħar. Le, jiena nemmen li orrajt qegħdin nikkompetu kontra xulxin. Iżda m'għandix għalfejn kolli xi ħaġa li xi ħadd għandu bżonn u nċaħdu milli jista' javvanza d-dix tiegħu. Wara kollox di mhix ġlieda ta' x'għandin u m'għandekx inti, hija ġlieda tal-kapaċitajiet tagħna. Tajb, eżatt, le, jiena fem nofru lajnuna u ġiviri ma rridx nirbaħ għax ħaddieħor kellu xi ħaġa inqas minna u fl-aħħar mill-aħħar rridu li nkunu fair u fl-aħħar dak huwa sabiħ tal-kompetizzjoni u li tirbaħ b'mod tajjeb, tirbaħ b'mod fair u kulħadd ħaqqu ġifieri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ifqu sajru. Mela xef, wasal il-moment fejn tittati l-verdett. Tajjeb. Sissa ma xogħol kollox fidejk tajjeb. Ħanara. Imma qabel xejn, xef, ħanistaqsi lil Daniel biex jgħidilna il-plaċċismu mhux hekk? Melħu Pepe il-plaċċismu. My ħajja is potato. Kif kienet il-challenge? Jibda ħafna. U hekk ma lajek ġiex kelmet fuq id-dettalji tal-platt? Platt bażikament għandek Spanish tortilla li hija mostly inspired ovvjament minn ikel Spanjol. M'għandek is-sour cream fuqha u naqra chives, magħmula bil-chorizo wkoll minn ġewwa. Mbagħad għandek il-fully loaded potato more on the American side, ma xorta għandna l-element ta' chorizo, l-element ta' hemm naqa' chicken ukoll u l-barbecue sauce homemade. U hemm naqa' Japan food. Mela, ħatajduna daqsxejn x'jismu l-platt? Il-platt jismu patapas. Patapas. U ftit dettalji fuq ma jemaj? Mela, bażikament għandna combination ta' dishes, sweet potato fries with blue cheese dip, għandna potato surfboards carbonara style bil-guanciale u pecorino, għandna pizza focaccia ovvjament potato base li fuq għandna Mediterranean stir fries u rosemary sun-dried tomatoes. Then jilejni għax ninsa. Il-bangers and mash. Għandna bangers and mash, traditional British pub. Sawam. Hemm ħafna. U l-importanti għandna il-potato chips. Yes. L-istilla tal-platta tuħ l-aħħar u kważi qassemmejni. Ma jtik xejn. Semmejnieh il-platt, fratelli. Patata mazza. Għaliex patata mazza? Għax kelli noqgħod nimmassaġġa l-patata. Allura spiċċat mazza. X'għamiltulna ma jemrej? Ngħidilhom naqra ma għamilna l-injokki għamilniha aħna mill-patata ovvjament. U għamilna il-sos għal-miegħu li huwa magħmul bil-ġabon, mit-tipi ta' ġabon. Sertu kollox fil-barbecue xejn. Serna kollox fil-barbecue. Teknika daqsxejn differenti. Teknika daqsxejn differenti fejn provajna u convection. Il-nexxielkom naħseb jiena? Hekk naħseb is-sena.
U bekk nistgħu ngħidu li x-xef da 3 platti sakemm xef tasal għal verdetti tiegħek infakrek li minn 300 titniżżilhomna għal 2. Sfortunatament. Sfortunatament ekku għax kollha kemm huma verament bravi, imma dik hija l-logħba. U minn hawn nixtieq nirringrazzja n-nies kollha il-kumpaniji li għenuna intellaw din il-produzzjoni għax kieku mingħajrhom kien ikun storja oħra. Dilgħawkom lura l-aħħar biċċa l-iktar biċċa importanti, interessanti u stressanti għal kompetituri tagħna dawn nistgħu ngħidu li huma 300 it-top tat-top tajjeb. Tib wieħed illum ħajqafaw. Però minn naħa tiegħek xef ħankun qed nitolbok tgħidli li ma hu l-iktar platti li laqtek li l-riċetta tiegħu ħad tkun qed tiżdied ma' dan il-ktieb riċetta tal-barbecue li ħajkun qed jinbiegħ għal prezz 20 euro u 5 euro minnhom ħajmorru għal Richmond Foundation. Fidejk xef. Mela. Ejja. Ir-riċetta jew r-rebbieħ? Ir-rebbieħ inti. Ir-rebbieħ. Ir-rebbieħ meta rajna kollox, rajt kif utulizzaw il-barbecue, rajt it-toma, rajt il-presentation, rajt kollox. Jiena naħseb li malli rajt it-3 timijiet jaħdmu kollha jidhru l huma dilettanti ta' vera tal-barbecue dawn is-sittirġi li kellna, però kien hemm min prova juża ftit iktar avventurus, kien hemm min użah mod klassiku ma' intelligenti, u kien hemm min forsi se tużah daqsxejn żgħir iktar. Sew, dejjem fuq il-barbecue. Dejjem fuq il-barbecue qegħdin nitkellem. Li kieku kelli nħabbar l-iktar platt li hekk laqatni huwa il-platt ta' tielet kċina tiġi hux hekk dik tal-Master Master Grillers, l-ewwel tim li jkompli għaddej, xef xi raġuni għaliex laqtek l-iktar? Kien ħafna xogħol, ħafna ħsieb. Kienu kreattivi ħafna. Użaw il-patata bħala basis, hekk qed tikol xi tip ta' bruschetta. Użawha anke biex ħolqu huma sejħu la focaccia. Pratikament kien hemm varjetà ta' metodi kif użaw il-patata fi platt wieħed. Bravi. Mill-ewwel post għat-tielet post għall-ewwel post. Ċabċipa lill-Master Griller. Grazzi ħafna, grazzi ħafna. Nawkom fir-round li jmiss. Baqna żewġ timijiet. Sfortunatament ħajkonna nselmu li xaħat minnkom u kif qegħdilna likom il-programm kollu drajnikom u ħanimmissjawkom. Però xi ħadd irid jitlaq xef. Ħajkollok tgħidilna l-inqas riċetta illi laqtitek il-lejla. Ejju, sfortunatament tkun daqsxejn antipat, grazzi, Rosi. Ħanejtek tkun ftit antipat, ma fil-sessin tkun tittat ir-raġuni wkoll, tkun daqsxejn realistiku. Kif qed diġà iż-żewġ timijiet li fadal tnej provaw jużaw il-mod il-barbecue bl-iktar mod kreattiv, però inħoss li tim minnhom il-barbecue użaħ 50-50, ħalli ngħidlek. Orrejt, mela, ħalli ngħid min huwa t-tellif. It-tellif imma għalija ma rebbieħa wkoll. Mhux hekk. Però sfortunatament jiena nħoss li t-tim tal-melħ u pepe. Dik it-tortilla. Ma nafx, vera, għalu li sajru salzet tal-ġofija, dik l-Spanish omelet. Ħaġa oħra li kellhom, jiridu jgħodu attent daqsxejn mill-melħ. Il-patata l-kemm li dejja kienet sabiħa, kienet milħa ħafna. Xef ġifieri biex inkunu ċari, it-tim li ħajinqala llum huwa b'dispjaċir ngħid li t-tim Melħ u Pepe jiddispjaċina illi llum ħajkolkom tifhmu hawnhekk, allura awtomatikament nistgħu ngħidu illi għaddew il-fratelli Pirrone. Xef, ir-raġunijiet tagħkom tajtomna, forsi tgħidilna għaliex għaġibok. Iva ħanejdlek jiena meta nħares lejn it-tim ieħor użaw il-barbecue b'mod daqsxejn huma qalu li ħsibna out of the box. Fil-verità, provaw jużaw il-barbecue f'sistema differenti ta' tisir bħala convection let idawru sħana u jużaw biex ħolqu da. L-uniku komment li forsi stajt ngħid hemmhekk illi il-platt vera ħareġ tomit vera tajbin. Vera tajbin. It-tomit tal-ġobon flimkien mal-basal u hekk vera għamlu combination tajba. Hemmhekk forsi biss kont nistenna għalhekk forsi ma ħadux l-ewwel post illi jużaw iktar il-ħin li kellhom. Pereżempju, meta ħares lejn il-pantry hemmhekk hemm it-salzett, hemm it-tiġiġ, hemm il-ħut, hemm il-gambli, għal xiex le. Dak il-platt jistgħu jġibu ħafna iktar rik. U xorta jaċċenwaw il-patata. Għandek dak l-element ta' patata li ħatejt il-wow factor fuq il-platt.
Mela, Melħu Pepe, grazzi tal-li kontu maħna, ħan immissjawkom, pero mux ħan batulkom id-dar bitkom, fidkom, għalix idkom ħatħalluna zewċ riċetti fil-ktib u illum ħan batukom €20 voucher minn Bolt biex ma sajrux imma teklu. Grazzi ħafna, grazzi ħafna. Chef, grazzi ħafna tal-li kont maħna, unur dejjem tajjeb tal-limna ħafna minn għandek bar il-patata. Għalt il-għajtu Nejlek, għax il-soltu inti tuk, s-sallum, ħadd, grazzi ħafna għar. U wara l-lum nistaw nejdu li għanna l-ewwel żewġ timijiet illi qed jgħaddu għal fażi finali. Il-ġimgħa d-dieħla inkunu nistgħu nassistu għal ġlied oħra bejn 3 timijiet bravissimi wkoll. Tittejt li issa baqa' tajbin biss u jkompetu l-krema tajjeb. U sfortunatament tim minnhom irid iħallina wkoll sabiex fl-aħħar nispiċċaw bl-4 timijiet li ħajgħaddu għal finali. Intom ukoll tistgħu tagħmlu l-offerta fuq dawn l-4 kċejjen. Infakrukom billi dawn il-kċejjen qed imorru għall-karità. 50% mill-qliħ ta' dawn il-kċejjen illi jibda l-ewwel offerta minn €5,000 ħajmorru għal Grill for a Reason illi hija karità li jagħmlu il-Bull International u l-Bull Europe għal vittmi ta' Ħajti għat-tfal biex jibnulhom l-iskejjel. Imbagħad in-nofs liħor dan ta' min jgħid li intom tkunu tistgħu toffruh lil karità li tixtiequ intom stess. Ġifieri nafx is-santwarju tal-klieb jew jenna Richmond, YMCA min tridu, right tajjeb. Grazzi tal-li kontu magħna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla.